नमस्ते, كيف انتكم؟ اجينا جو ويكند يوهر نسولي نهدو الهفنا ووالون ويكند عش نرى هميس كينات فستا بوبليكا امن هان جماوف وبقى سيئ و اندو لون ويكند تافيرا ملا ادين على اديتسيون يوهر تا نماستي فتيت البوت من سان فالنتينو بروبيو نار اثنين تيجي تشيلبراتا الجورناتا تال-مهبوبين كولا يوم سان فالنتينو و فدين ريديزيوني تاناماستي بالفورس ما ممش بلا دوبيو لي ناملوها سبيتشيالي عال-سان فالنتينو و قدو لهاف نحسبيت تا شنستا نعمل و شنستا نوصل عال دي الوكازيوني و برو الاكتر حسب تايب يو حسب لي يدتا هو لي الكل زودياكو تا سان فالنتينو يكونا تيروت كارد و نراو التيروت كارد شي تايدنا مالا في كلمة واحدة إيسني سي نعملو سيشن ما كل ويهد و واحدة منكم كارتا واحدة اللي تستا تكون حفنا ta' guida pozittiva, ta' guida interessanti għalikom li tħobbu kemm San Valentino u kemm it-Tarot Cards. Ovvjament, San Valentino huwa ġurnata fejn jirrifletti ħafna ħsibijiet sentimentali, ħafna ħsibijiet profondi u tajjeb li wieħed jagħmel riflessjoni meta nkunu resqin lejn din il-ġurnata. Sfortunatament din il-ġurnata tibbustja. Jiena nara tajba ta' li tibbustja, ma il-boost għandu jkun matul is-sena kollha mal-partner tiegħek. Li mhux għax jisaq San Valentino tibda tivvinta l imola u ġennu mbagħad anke lill-partner l-fġġara f'daqqa waħda. Il-ġenn għan sejħulu għek, l-avventura titkun għaddeja ħin kollu ġviri, minn zmin għal zmin, mux darba f-sena. U jina jiddispjaċina għafna jina l-esperienza li għandija għek. U dan u għali u għapari li forsi jina nistana diwko, li l-mħabba ma nħuddu ix for granted. Sfortunatament, ħafna minna juħdu l-mħabba for granted. Ma jirrealizzawx eżattament l-imħabba kemm hija importanti, kemm hija sensittiva, kemm hija xi ħaġa li tittibżalija, tittapprezza. Għax sfortunatament meta mbagħad nitilfuha hemmhekk nindunaw kemm kienet tiswa dik il-imħabba. Jiena hawnhekk nesperjenza ħafna klijenti li sfortunatament jgħaddu minn żminijiet diffiċli fl-imħabba. Situazzjoni li jkun hemm situazzjoni fej l-imħabba terġa' titranġa, imma jkun hemm situazzjoni oħra li sfortunatament l-imħabba ma titranġax. U jkun hemm min ikompli persisti. Jibqa' jaħseb li l-imħabba b'xi mod tista' tirranġa meta darba tnejn tlieta inti pruvajt u ma nnexxielkx. Hija importanti li l-imħabba nibżgħu għaliha meta aħna nkunu għaddejjem minnha. Huwa dak il-moment li inti tittaqgħad, titissaħħaħ, titkattar l-imħabba tiegħek, mhux wara. Wara jekk ikun tagħti wisq. Ikun hemm każijiet li jitranġaw mela ma jitranġawx u jaġgħu jaqbdu r-ritmu u tista' tgħid li jkunu aħjar imbagħad. Però ikun hemm każijiet oħrajn li tagħmel x'tagħmel, timbotta kemm timbotta is-sitwazzjoni tkun għal xejn. Tkun iktar qed tagħmel ħsara milli qed tagħmel ġid. U għalhekk, speċjalment nhar it-tnejn, nagħmlu riflessjoni profonda sabiex din l-imħabba nibżgħu għaliha ħalli ma jkunx iktar kemm jista' jkun battuti. San Valentino hija tkun ġurnata li tatina dik
motivazioni, sa tina di kell id-dawl, nerġaw naraw kemm forsi fejn nistgħu nirranġaw qabel ma jkollhom xi spark. U jina mill-esperjenzi li għandi hawnhekk jiġifieri iktar minn 40 sena nara klijenti waffaj. Tallux is-sitwazzjoni taħrab. Tallux is-sitwazzjoni taħrab għax ma tantx iġibha malajr. Ikun hemm ta' minn kif għattilkom is-sitwazzjoni taġa tiġi ma ikun hemm min jitlifa s-sitwazzjoni. U mbagħad taqaf l-espressjoni ta' fi żmien diffiċli. Ikun taf wis. Għalhekk ejja naraw li f'San Valentino inġeddu, inkattru, insaħħu din imħabba. Narfu kema il-partner tagħna hija bżonn fil-ħajja tagħna, kemm hija importanti fil-ħajja tagħna. U mmexxu quddiem. Ħalli meta jinqala xi ħaġa, jinqala maltemp għax il-maltemp dejjem jista' jiġi u ġifieri da bħal insar ingergru u ma tkunx taf meta ħigergrulek. Jiġifieri nibżgħu għal dak il dak li għandna, nħarsu dak li għandna, nsaħħu dak li għandna għalli meta jiġi l-waqt. Nkun b'saħħitna biżejjed sabiex immexxu quddiem il-qawwa tagħna. Mela, introduzzjoni żgħira dwar San Valentino u x'nistgħu nagħmlu ma nagħmlux. U llum kif għattilkom namaste ser ikun session għal kull zodjaku minkom. Għal kull zodjaku minkom. Iva. Hawnhekk għandi it-tarot cards bil-lest għandna ovvjament illum peress li ħanamluha San Valentino it-tiger żgħira żilt. Għaliex it-tiger żgħira? Għax hija protection, ġifieri hija kristalla li tik dik il-protezzjoni, tik dik il-qawwa, tik dik ix-xniedu għandha tarka li inti tiddifendi l-imħabba tiegħek. Mela, nibdew naraw sejdulna l-karti. Ovvjament nibdew miż-żodjaku tal-mument li huwa Aquarius. Mela, waqt li jien qed nixxafilli l-karti, int l-Akwarjana. Int l-Aquarius, din hija l-ewwel karta għal San Valentino. Se tgħidlek it-tarot card għal San Valentino. Jiena dejjem impoġġi il-kristalla għal protezzjoni fuq il-karti għalli jkollna protezzjoni. U hekk nibdew għanaraw interessanti ser ikollna għal dawn iż-żodjaki. F'San Valentino sejdinna San Valentino għal Aquarius. Sejdinna għal Aquarius, l-ewwel karta. Mela, beżbiża Akwarjana jew Akwarjanu. Fittex li taraf li tirranġa id-differenzi, in-nuqqasijiet u għati motivazzjoni fi żmien tlieta. Jiġri fi żmien tlieta ipprova għati motivazzjoni lir-relazzjoni tiegħek. Jista' jkun forsi għaddejjin minn xi ftit ta' pressjoni, u xogħol, jew affarijiet oħra, imma l-imħabba irridu nibżgħu għaliha Aquarius. Ħammorru għal Pisces. X'hemm għal Pisces San Valentino nhar it-tnejn. Break! Weekend break! Holiday! Hemm bżonn ta' pawża bej il-ħajja li għaddejjin minnantkom it-tnejnintkom. U tmorru tagħmlu holiday jew tagħmlu weekend break. Ħalli xi jfisser? Ifisser li hemm bżonn ta' boost, hemm bżonn ta' charge. Ara jiġifieri hemm bżonn tibbrejkjaw ftit, jiġifieri tmorru x'imkien u jkollkom ftit iktar ħin għalikom. Ħalli terġgħu tibdew tagħtu dik l-enerġija pożittiva, jiġifieri il-parir għal San Valentino, f'San Valentino anzi, għal Pisces huwa li tmorru vakanza, weekend break, boost, għandkom bżonn boost. Għaw dan sabiex intkom timmotivaw lilkom infuskom għax-xhur li ġejjin. Għat-tielet zodjaku. X'għandna għat-tielet zodjaku għal San Valentino. Żmien li intkom tagħmlu iktar riflessjoni dwar il-qata tagħkom. Tħallux il-maltemp jiġi u jkaxkarkom, Arjani. San Valentino qed jgħidilkom bħal dawk li ngħidu aħna fil-maltemp, tħejja l-maltemp, ma toqgħodx isek rilass, niftakru
l-istorja ħelwa tal-ġurat u tan-nemlu, n-nemlu dejjem jaħdem fis-sejf miskien u l-ġurat jibraw fajnu. Ġil maltemp, n-nemlu qatt jixxala u jkun u l-ġurat kaxkar mal-maltemp. Mela, għal San Valentino, Arjani ilqgħu, ġifieri talux l-affarijiet taħt it-tapit. Jekk hemm xi ħaġa ħażina, irranġawha. Jekk hemm xi ħaġa li forsi wieħed minnkom minnaħa tagħkom jew għax hemm xi ħadd forsi minnaħa jew wieħed jew oħra, tkellmu ma' xulxin ħalli u taraw u tirranġaw is-sitwazzjoni. Hi qed tgħid li l-karta qed tgħid għandkom tirranġaw is-sitwazzjoni samejju, ġifieri baqalkom. Immorru għal Taurus. Xejdilna San Valentino għaż-Zodjaku ta' Taurus. Zodjaku ta' Taurus għandkom feliċità, għaqda, ġifieri għandkom ġimgħat u xhur ġejjin sabiex intkom tkomplu tissaħħu, tkomplu titkattru u tkomplu tkabbru l-imħabba tagħkom. Ovvjament se jkun hemm daqsxejn ta' riflessjoni dwar bilanċ, ġifieri jew hekk il-karta qed tgħid ukoll jista' jkun forsi se ssir xi pressjoni minħabba xi xogħol jew opportunitajiet. Imma l-imħabba qiegħda titkattar u qiegħda tissaħħa għalhekk it-tarja Taurus se jkun lulxin fl-armonija ta' mħabba. Ġieri San Valentino jkompli tkun boost tajjeb. Gemini, il-Gemini ma ġej bżin fil-mħabba, Gemini. X'għandna l-Gemini? Gemini. Gemini jgħidulna jinkwitar. Ix-xogħol huwa importanti. Ix-xogħol huwa importanti. Mingħajr xogħol ma tagħmel xejn. Mingħajr xogħol ma tikbirx. Mingħajr xogħol ma tirnexxix. Iżda meta tmur id-dar, insa x-xogħol. Ħares li l-partner tiegħek. U għodu hekk, gawdu xulxin. Insa u l-problemi. X'int tidħol id-dar, il-problemi ħalihom wara l-bieb. X'int tidħol id-dar, ħares li l-partner. Gawdu l-partner, jikru għaraw film, eccetera, eccetera. San Valentino qed jgħidilkom mill-bib il-ġewwa ta' xulxin. Mhux mill-bib il-barra miex tgħux ta' xulxin, ta' ġiet minn xi. Imma hemmhekk ħallu l-problemi. U rriflettu, jista' jkun li forsi il-karta allura qed tgħid isma' tiddaħlna għall-problemi magħkom. Mhux ma tiddiskutux ta' imma iktar sibu ħina xulxin, iktar. Sibu dik il-bejta, dik il-bejta sabiħa, kattruqa, dik il-passjoni kollha, dik il-romantiċizmu kollu, ġifieri sabiħ. Li intkom flimkien tagħmlu iktar ħin romantiku fid-dar tagħkom. Cancer, stejdilna Cancer. Għal Cancer, San Valentino. Motivazzjoni. Hemm bżonn ta' qawwa motivata. Qawwa li tkompli tkattar it-tisjeħ tagħkom. Karta sabiħa mens li Cancers magħrufin jiġifieri kważi ħarġet waħedha ma kontx għedha. Karta li tagħtik li tgħidlek dawn it-tip ta' persuni jġibukhom dik il-serenità, dik il-burdata pożittiva. Però hemm bżonn il-motivazzjoni wkoll jiġifieri hemm xi ħaġa li tidu tkomplu ssaħħu fl-imħabba tagħkom ħalli tkomplu ttejbuha. U f'dawn il-ġranet li ġejjin huwa tajjeb li tagħmlu riflessjoni ħalli din imħabba tkomplu tkattru hija karta tajba li San Valentino qed jgħidilkom komplu qawwu, komplu mmultivaw l-imħabba tagħkom. Cancer. Sabiħa Mens. Leone, Liljoni, Liljoni, għandna raw x'għandna Liljoni għal San Valentino. Mela, ħsibijiet profondi ta' riflessjonijiet. Mela, din hija karta interessanti ħafna fejn inti trid tagħmel riflessjoni profonda iktar ngħidu aħna tirrifletti daqsxejn iżjed dwar l-imħabba tiegħek. Jiġifieri jekk forsi ngħidu aħna kont forsi forsi traskurajt xi ftit, terġa' taqbad dak ir-ritmu ħalli ittija dik iktar attenzjoni wara film profond li jixirilha. Allura l-karta qed tgħidlek żmien ta' riflessjoni ħalli inti taraf iżjed l-imħabba tiegħek. Virgo. Naraw se jgħidilna il-karta għal Virgo. Virgo hemm bżonn ta' rfiq nara, ġifieri tħares iżjed lejn il-partner tiegħek. Mhux tħares hekk biss. Ġifieri San Valentino qed jgħidlek, ibbilanċja
dak li tixtieq il-partner tiegħek, dak li jixtieq il-partner tiegħek. Bilanċjaw, bilanċjaw. Ma nkunux ngħidu aħna żbilanċjati, għax ikun qed ikunu żbilanċjati l-affarijiet jafu jintilfuna. Għalhekk, Virgo, int minn int il-partner tiegħek titgħaraf ittieħ daqsxejn iktar għarfien tal-pożizzjoni tiegħu tagħha. Jiġifieri sabiex ikun hemm iżjed bilanċ u hekk il-mħabba tiġġenera u tikber u tevvola. Libra. Sabax Libra tkun fuq il-bilanċ. Naru Libra se tgħidilna. Għandha tieħu ta' Libra. Awsalla. Hemm aspettiva sabiħa f'San Valentino u l-ġranet li ġejjin li l-imħabba titkatter, speċjalment jekk hija xi mħabba ġdida, ġifieri din il-karta iktar qed tgħid għal dawk il-maħbubin ġodda. Għal dawk il-maħbubin ġodda li jaqgħu taħt iż-Zodjaku ta' Libra, komplu s-saħħu, komplu jfdu xulxin, jifhmu xulxin. Importanti li kif qed taraw fil-karta għandek il-qawsalla, jiġifieri għandek xi ħaġa sabiħa ġejja, però ovvjament tittaraf tifhem xulxin għandek ħafna dik il-isa għandek xi ħaġa maqbuda, allura bżonn li wieħed jara u jifhem iktar lill-partner tiegħu. Forsi qatt m'hemmx għarfien biżejjed, peress il-mħabba għadha qed tevvola, għadha qed tikber. Din hija karta li iktar qed tirrifletti għal dawk il-maħbujin li m'hilhomx ħafna. Allura hemm bżonn li wieħed jelqa' mill-ewwel, jilqa' mill-ewwel x'aspettiva hemm jgħidu aħna x'inhu l-aħjar. Forsi hemm xi fajt ma partner oħra ma jiġbuhx u da jdejqu, allura tisib ikun hemm bilanċ bejnietkom. Ġifieri xorta daħal il-bilanċ f'Libra. Hija karta sabiħa, inkom il-ġodda, il-maħbubin ġodda, jipprovaw ifmu żjed li xulxin, jitkellmu ma' xulxin, u dak li hemm forsi wieħed isma' jiena ma toġobniex hekk jew jiena joġobni hekk jew jitkellmu ma' xulxin ħalli is-sitwazzjonijiet immorru tajbin u iva, producer jagħmel li jisaq il-ħin. Skorpio, ta' kemm kellek fiexi. Skorpio. Skorpio. Hemm bżonn li turi iktar il-personalità tiegħek. Toċ tinħeba, toċ tibża, esprimi. Aħna l-imħabba lek qiegħda. Toċ tibża, San Valentino qed jgħidlek uri minn inti. Il-partner tiegħek uriha jew uriha. Int minn inti toċ tibża. Ħalli hi jew hu jifhmek iżjed. Għax isbu hija ta' karta. Ejja nifhmu xulxin. M'nux ninħeba u mbagħad għaxina inti metlix hekk ta' jew inti taf kemm ikolli problemi jekk jiena. Għax ma għandix biha, poġġon il-sitwazzjoni u sa kibret. Mela, f'San Valentino ma naħbux il-karattru l-vera karattru tagħna, uħorġu l-karattru tiegħek, u rieħ il-karattru tiegħek, ħalli il-partner tkun taf int minn int. Int minn ferenti. Sagittarius. Sagittarius. Sagittarjani. X'għandna? Sagittarjani. Irridu jarfu, jarfu iżjed. Jarfu iżjed li x'inhi eżattament l-imħabba li jixtiequ huma. Din hija karta daqsxejn ta' ħsieb. Xi kultant l-imħabba fiha ħafna ħsibijiet, fiha ħafna sentiżmu u ti tara x'inhi l-aħjar għalik. Ġifieri hawnhekk il-karta qed tgħidlek inti li taqa' taħt iż-żodjaku ta' Sagittarius, għati l-idea tiegħek, tibżax tagħti l-idea tiegħek lill-partner tiegħek. Inti kważi konġunta mal-oħra l-istess kważi. Jiġi jista' jkun li forsi hemm xi ħaġa li forsi titċara. Ħalli inti ovvjament ikollok iktar ħajja, ikollok iktar ta'. Għax inkella jista' jkun isir imqas, kollha nibdew naqtaw għax xara. Għalkemm għandek żewġ ċwabel, ċwabel jsir ġew imqas. U l-imqas jibda jaqta' u hemmhekk meta jibda jaqta' mbagħad jibda jħolloq il-problemi. Allura Saġitarjani tajjeb li. Tfiem il-xuxi. U l-aħħar zodjaku huwa dak ta' Capricorn. X'tgħidilna għal Capricorn? Mela, għal Capricorn f'San Valentino, ix-xogħol huwa sabiħ. L-opportunità li għandek jew il-karriera hija importanti. Imma l-flus mhux kollox. Il-flus mhux kollox. Għalissa jista' jkun li forsi inti qed tagħti iktar attenzjoni lejn il-karriera tiegħek mhux lejn il-partner tiegħek u dan huwa daqsxejn ta' problem.
hemm bżonn li inti tħares lejn il-partner tiegħek. U tifhmu iżjed, u tifhimha iżjed. Il-karriera hija importanti, imma mhix l-ewwel. Nogħdu attenti, nogħdu attenti. X'għod anke dwarx il-flus importanti. Iwa rajt, vera. Għax bihom ma ngħixux. Imma mbagħad il-mħabba, kif fil-bidu, kważi din għalqet li dak li qed ngħid jiena. Ma noħdux l-mħabba for granted. Capricorns toħdux l-mħabba for granted. Capricorns toħdux l-mħabba for granted. Mela, għammek tajna ħarsa lejn iż-żodjak, diġa kważi 20 minuta, għax ġirja waħda mela, f'San Valentino, jina għaw xtaqt natikom rigal, ġifiri u ħantikom rigal, seba u seba, għara sentikom għal San Valentino, seba minn dan u seba minn dan. Kull marrit kummenti u suġġerimenti għal namaste. Laħjar kummenti, laħjar seba kummenti fuq naħa, u laħjar seba kummenti fuq naħa oħra, ġifiri 14 kumment, għandikom daw bxej dil-ġimgħa, ġifiri dil-ġimgħa għandkom 14 l-ktieb. Bxejn, kważi valuta 30 euro. Ġifiri, kull marrit kumment, jew suġġerimenti, ġifiri laħjar seba kummenti u laħjar seba suġġerimenti. U tirbħu daw iż-żewġ kotba minn għandi. Ovvjament, jiena risa lejn l-aħħar, nhar it-tnejn jum San Valentino, noħdu ssib il-ġimgħa d-dieħla hija ġimgħa interessanti ħafna fejn hemm tliet aspetti importanti barra San Valentino. Għandna l-qamar kwinta ta' Aquarius, tmiem ta' żodjaku ta' Aquarius u l-bidu ta' żodjaku ta' Pisces li nitkellmu dwaru bħallhom ġimgħa, ġifieri bħallhom ġimgħa inkunu bdejna l-aħħar żodjaku f'dan il-kalendarju dak ta' Pisces. Jiena ma baqalix iżdeċidilkom imma ngħidilkom daqsxejn l-iskjeda tiegħi, hemm għada il-ħadd tistgħu isseguni bl-oroskopju fuq il-gazzetti illum u t-torċa, it-tnejn fil-għaxija ser ikolli oroskopju speċjali fuq il-video tiegħi u minn qed isegwini fuq it-televiżjoni se nkun filgħodu fil-programm ta' Antonella Vassallo bl-oroskopju, ġifieri nhar it-tnejn se nkun bl-oroskopju għalikom ukoll fuq it-televiżjoni fil-programm ta' Antonella Vassallo fuq TVM. Mbagħad għandi ukoll il-pakkett il-ġimgħa dieħla, għandi l-erba' u l-ġimgħa ukoll għal programm ieħor ta' Rej ma' TVM, ġifieri ma' Rej għat-tard fil-programm ta' filgħodu, ġifieri hemmhekk ukoll għandkom xi segu u verament ser tkun ġimgħa interessanti. Ġimgħa interessanti fejn ovvjament il-programm ta' kulnar terba qed ikun interessanti bil-mistoqsijiet, ovvjament il-ġimgħa bl-oroskopju. Ovvjament imbagħad tista' faċli jiena ġew nintaqgħu bħal dan il-programm ta' Namaste. Happy weekend, nittama li il-cards tawkom gwida sabiħa għal jum San Valentino. Nerġa' ngħid noħdu ħsieb l-imħabba tagħna. L-imħabba ma naħduwix for granted, għax wans naħduwa for granted l-imħabba tisparixxi. Sakemm nerġa' nintaqa' magħkom, appuntament bħallum ġimgħa għal video Namaste. Ixxerjawni, ixxerduni, għamlu li like, ħalli dan il-video ikompli minar lajnuna tagħkom, minar il-shares tagħkom, dan il-programm jew għadha, dan din l-edizzjoni dan il-video ma jikbiex. Xerdu l-kelma, xerduħ, xerjaħ, ovvjament poġġon dejjem jgħataw għal-gwida u servizz għalikom. Sakemm nerġa' nintaqa' magħkom bħallum ġimgħa għal-programm jew għajja video. Stati kam nkun fuq il-televizzjoni programmi għal-video ieħor Namaste, ngħidilkom happy weekend, ħodu ħsieb xulxin u nibżgħu xulxin u l-kumplament tal-lejla tajba lilkom. Happy weekend u Namaste.